Il-kritika min-naħa tal-Partit Nazzjonalista kontra li l-istudenti tal-MCAST jagħmlu degrees u masters fl-MCAST stess hija xokkanti. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista l-ħadd filgħodu fuq One Radio. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern irid li l-MCAST ikun imsaħħaħ fil-waqt li jagħti iżjed opportunitajiet għall-istudenti li jixtiequ jkomplu l-istudji tagħhom. L-istudenti li jmorru l-MCAST m'għandhom xejn inqas minn ħaddieħor. Aħna rriduhom illi jkollhom anke l-opportunità b'mod regolat illi jaslu daqs li kieku jkollhom degree daqs li kieku marru l-Università ta' Malta. Fil-Parlament, il-membru parlamentari George Policino iddubita l-MCAST u jagħti jagħti first degree u masters. Il-Prim Ministru fakkar li l-MCAST waqfet taħt Gvern Nazzjonalista u fl-2012 kien nibet il-pjan li l-MCAST toffri degrees u masters u dan il-Gvern li jrid jiżviluppah. Illi aħna rridu naraw illi it-tfal kollha tagħna jkollhom suċċess. Aħna ma rridux li jkollna istituzzjonijiet tal-ewwel klassi u tat-tieni klassi. Aħna jkollna istituzzjonijiet edukattivi kollha tal-ewwel klassi. Joseph Muscat qal li l-attakk li sar min-naħa tal-Oppożizzjoni kien wieħed bla preċedent, attakk li fil-waqt li jitfa' dubji fuq l-abiltajiet tal-MCAST imur kontra l-pluralizmu fil-qasam edukattiv. Semma l-ftehim li sar bejn l-MCAST u l-Università ta' Malta li permezz tiegħu studenti li qed isegwu diploma ta' nursing fl-MCAST għandhom iċ-ċans ikomplu jistudjaw l-università. Qal li dan hu biss pass biex setturi oħra fih dan l-MCAST ikollhom l-istess opportunità. Il-Prim Ministru Muscat wassal messaġġ għall-istudenti li jattendu l-MCAST u għal oħrajn li f'Settembru li ġej għażlu li jkomplu l-istudji tagħhom fl-MCAST. Jien ngħidilhom biex jagħmlu kuraġġ. Ma jagħtux każ dawn l-attakki li qed jisiru dwarhom, jżommu f'moħħhom li għandhom gvern illi jrid illi jara li l-istituzzjoni li ħajidħlu fiha tkun istituzzjoni mill-aqwa li tagħtihom kull ċans biex jimxu il-qudiem.